Is-servizz ta' Occupational Therapist jiġi mogħti mid-Direttorat fi ħdan il-Ministeru tas-Saħħa għall-istudenti bl-awtiżmu li jeħtieġu terapija. Preżentament qed issir ħidma wkoll minn żewġ Occupational Therapists fi ħdan id-Direttorat għal Servizzi Edukattivi. Dan bilan li jiġi faċilitat it-tagħlim għall-istudenti li jkollhom sfidi differenti. Dan l-istazzjon iltaqa' ma' Occupational Therapist mid-Dipartiment tal-Assessjar għall-Iżvilupp tat-Tfal Ruth Kutajjar fejn sostniet kemm huwa importanti li narfu s-sinjali tal-awtiżmu permezz ta' testijiet li jsiru fi stadju bikri ta' ħajja tit-tfal. Bħalissa għaddej servizz ta' screening li huwa servizz immexxi b'kollaborazzjoni bejn il-Ministeru tal-Edukazzjoni u l-Ministeru tas-Saħħa li huwa immirat biex jaqbad jidentifika t-tfal li huma f'riskju ta' li jiżviluppaw l-awtiżmu. U mbagħad jiġu referuti hawnhekk u minn hawnhekk isirilhom il-testijiet, l-assessments. Spjegat kif it-terapija ssir b'mod individwali u tiġi ppjanata wara sensiela ta' assessjar intensiv flimkien mal-ġenituri u dawk li huma responsabbli mill-ħarsin tat-tfal. U l-logħob huwa mezz ta' kif it-tfal jiżviluppaw, jiskopru l-ambjent tagħhom u jitgħallmu fuq l-affarijiet ta' madwarhom. Jiġifieri jekk dik il-parteċipazzjoni tkun nieqsa ħadd affettwa l-iżvilupp. Kutajjar qaltilna wkoll li preżentament għaddej proġett fi skola fejn it-tfal bl-awtiżmu qed jirċievu terapija partikolari. Iktar ma ikonna avanzi fit-terapija, terapija hija it-tul tagħna hija l-mezz tagħna ta' kif aħna nistgħu ngħinu dat-tfal. Trid equipment u struttura apposta biex din it-terapija tingħata u bħalissa qed isir l-investiment biex ikonna kemm l-equipment u kemm l-istruttura apposta biex din it-tip ta' terapija tkun tista' tingħata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.